F'jum l-imnarja il-bidwija Anna Zara kienet qed taħdem fl-għelieqi tagħha fil-Gargur taqta' l-Qarabali u Tadam. Bħallum Anna s-soltu tkun il-buskett fejn tieħu sehem fil-wirja agrarja biex turi x-xogħol li tagħmel. Fost ix-xogħol li tella Anna f'din il-wirja hemm ta' għodod u makkinarju antik li kien jintuża fl-għelieqi f'dari. Anna qalet ma' News kif qed tħoss vojt kbir mingħajr din il-wirja li tirrappreżenta l-festa tal-bdiewa. Għalija tfisser veru ħafna xogħol u hekk. Imma xorta tħiss dik id-dieqa li hemm għalkemm li Ġunju kont inkun dejjem isni asnaffenjin biex nipprepara din l-imbirek wirja. Imma xorta jisek tħoss dak il-vojt li hemm dik xi ħaġa nieqsa. Anna qaltilna kif il-festa tal-imnarja iswa bħal festa tar-raħal. Hija qalet li dan ix-xogħol m'għandux ħdutu festi u jibda mill-bidu tal-Paternoster sa nżul ix-xemx. Il-ħajja ta' bidwi mhix faċli. Trid tkun ta' dak il-mistier ngħidlu jien, jisek titwieled fija bħalma jiena jien u r-raġel. It-tnejn ġejjin minn familja l-ġenituri tagħna bdiewa. Għax ibqija xogħol ibes, it-tfal tal-lum għandhem raġun ma jmorrux għal dak is-settur. Lil Anna staqsejniha wkoll kif tħossha li taħdem f'xogħol li ġeneralment huwa assoċjat aktar mal-irġiel. Qalet kif madwar kwart ta' seklu ilu minħabba raġunijiet personali kellha bżonn taħdem iżjed u meta bdiet tmur il-Bitkalija u fis-suq tal-bdiewa il-Farmers Market kienu avviċinawha biex tkun parti mill-Koperattiva tal-Bdiewa. Ħaġġuni kienu biex noħroġ għall-Kumitat. U jien perspeċi jettilhom noħroġ għall-Kumitat jien mara f'storja ta' 60 sena Koperattiva qatt ma kellha xi ħadd mara fil-Kumitat u kont jien l-ewwel waħda. U kif ħriġt għall-Kumitat tlajt mal-ewwel u tant laqgħuni l-bdiewa li qasbsartin li lħquni segretarja. Anna lqet l-intervista magħna billi spjegatilna xi jfisser il-qawl. F'jum l-imnarja, il-bajt u l-ħalib jitla fl-arja. Tiġiġa ma tkun sforzata bħalmi fil-gaġeġ biex tbejt, allura kienu jerfaw mill-bajt ngħiduma, ftit kien tessib bajt mill-imnarja lin. U l-ħalib tal-ħalib għala għax in-naċ bħal dażmin jiġu mamrin. Sewwa, ġifi jaħsbu biex ikollhom il-ħrief. Allura meta n-naġġa titgħamar ma jkollix ħalib sewwa. Allura bekk il-bajt u l-ħalib fl-imnarja li jitla fl-arja.